Il-qudiesa tal-Ispirtu Santu tadbidu għaċ-ċerimoni uffiċjali tal-ftuħ ta' dan is-sitt Parlament. Il-qudiesa saret fil-Konkatedral ta' San Juan u tqazzet mill-Arċisqof ta' Malta, Monsinjur Giuseppe Merċija. Għall-qudiesa attendew il-Prim Ministru Edi Fenech Adami, il-Viċi Prim Ministru Guido De Marco, ministri, segretari parlamentari u deputati nazjonalisti, Id-delegazzjoni tal-Malta Labour Party kienet immexxija mill-Avukat Giuse Cassar u kienet tinkludi diversi deputati. Fost dawk preżenti kien hemm il-membri tal-Ġudikatura immexxija mill-Prim Imħallef Carmelo Xkembri u l-Korp Diplomatiku immexxi mid-Dekan Monsinjur Pier Luigi Celata. Il-qudiesa intemmed bil-kant ta' l-Innu Malti. Il-Prim Ministru Fenech Adami, il-Ministri u d-Deputati ingħataw merħba minn folla li kienet preżenti ħdejn il-Konkatedral ta' San Juan. Minn hawnhekk il-membri parlamentari tieħdu fil-karozzi rispettivi tagħhom lejn il-Palazz. L-ewwel ma wasal kien il-Prim Ministru Edi Fenech Adami. Imbagħad wasal il-Viċi Prim Ministru De Marco segwit mill-Ministri, Segretari Parlamentari u Deputati Nazzjonalisti. Ftit tal-ħiwara wasal ukoll il-kap tal-Oppożizzjoni Carmenu Mifsud Bonnici flimkien ma' qatt ta' deputati Laburisti. Kien hemm reazzjonijiet differenti mill-folla li nġabret quddiem il-Palazz meta bdew jaslu il-membri parlamentari taż-żewġ naħat tal-Kamra. Fil-Belt, partikolarment fl-inħawi ta' madwar il-Palazz ittieħdu miżuri kbar ta' sigurtà. Ma ġewx irrapportati inċidenti għajr għal wieħed meta intefed ġebla fil-ħin waqt li deputati Laburisti kienu deħlin fil-Palazz. Il-Pulizija rnexxielha tikkontrolla lill-folla blajnuna tal-Ministru tal-Politika Soċjali Luis Galia li ħareġ isikket il-folla. F'inċidenti ieħor kienu involuti żewġ nisa. Il-Pulizija kkontrollat is-sitwazzjoni għal darba oħra waqt li waħda minn dawn in-nisa ddaħlet il-Palazz biex ingħatat protezzjoni. Sa dan it-tant f'misraħ il-Palazz waslet il-Gwardja tal-Unur akkumpanjata mill-Banda tal-Forzi Armati. Jekk kienet iffurmata minn stakkament imħallat bejn membri tat-Task Force u tal-Forzi Armati taħt il-kmand tal-Maġġur Rupert Montanaro. Preżenti kien hemm ukoll il-kmandant tat-Task Force il-Kurunell Morris Calleja u l-kmandant tal-Forzi Armati il-Kurunell John Spiteri. Intant komplew jaslu qatt ta' personalitajiet distinti mistiedna għall-ftuħ uffiċjali tal-Parlament fosthom l-Arċisqof Merċija u membri tal-Korp Diplomatiku. L-aħħar li wasal kien l-Aġent President ta' Repubblika Paul Xwiereb akkumpanjat mis-Sinjura tiegħu u skortat mill-Kavallerija. Huwa ngħata s-salut mill-Gwardja tal-Unur waqt li l-Banda tal-Forzi Armati esegwiet l-Innu Malti. L-Aġent President wara spezzjona l-Gwardja tal-Unur il-parata ntemmet bidħul tiegħu ġewwa il-Palazz. Ix-xogħol tal-Parlament il-ġdid beda fil-10 u nofs ta' dalgħodu. Wara it-talba tal-bidu qam jitkellem il-kap tal-Oppożizzjoni Carmenu Mifsud Bonnici u qal li l-insistenza tal-Oppożizzjoni biex tiġi trasmessa direttament is-seduta parlamentari ta' dalgħodu fuq il-mezzi tax-xandir ma ġietx mill-qwa. U għażiet jgħid li fl-istess ħin kellu jintalab il-permess tal-Kamra biex filmati u ritratti setgħu jittieħdu kemm minn wara s-sedja kif ukoll min-naħa tal-Strangers Gallery. Il-Prim Ministru Fenech Adami qal li peress li l-Speaker kien għadu ma nħatarx din il-kwistjoni ma setgħux tiġi deċiża u qal ukoll li l-kap tal-Oppożizzjoni kien out of order. Il-kap tal-Oppożizzjoni wieġeb li s-seduta parlamentari kienet bdiet u r-regolamenti tal-Kamra bdew japplikaw. U qal li jekk kien hemm diverġenza, l-Oppożizzjoni tinsisti li ma jsirx iffilmjar la darba l-Gvern ma aċċettax it-talba tal-Oppożizzjoni li s-seduta tixxandar direttament. L-iskrivan tal-Kamra Paul Muscatteri bel-embad ara il-programma numru 5 li tlaqqa il-Parlament u għadda biex ara il-rizultati tal-elezzjoni ġenerali u tal-elezzjonijiet kazwali. Il-Kamra mbagħad għaddiet għall-ħatra tal-Speaker. Il-Prim Ministru innomina lit-tabib Jimmy Farrugia u qal li huwa kien informa lill-kap tal-Oppożizzjoni b'dan flaqa li kellhom il-bieraħ. Il-kap tal-Oppożizzjoni qal li l-Oppożizzjoni ma taqbilx mal-ħatra tat-tabib Farrugia għaliex din kienet deċiżjoni unilaterali u imposta fuq l-Oppożizzjoni. U qal li din il-persuna hija waħda min-nies li tidher li tħaddan l-aktar bigottiżmu reliġjuż, hija kontra il-Malta Labour Party bħeġġa viscerali u għamlet kruċjata biex tikkumbatti s-soċjaliżmu demokratiku fosthom b'kidbiet qabel l-elezzjoni.
Il-kap tal-Oppożizzjoni preċiża li ma kienx qed jitkellem dwar il-kwalitajiet ta' Tabib Farrugia, iżda sostna li din il-persuna ma kienx imparzjali. Il-Kamra mbagħad ivvutat għal ħatra tal-Speaker u l-mozzjoni għaddiet bl-Oppożizzjoni tivvota kontra. Il-Prim Ministru akkumpanjat mill-Viċi Prim Ministru De Marco hawnhekk għamu minn postom u akkumpanjaw lit-tabib Jimmy Farrugia fil-Kamra fejn twassal sas-sedja tiegħu. L-Speaker il-ġdid kompla bl-aġenda u ħabbar l-item li kien imiss li kienet il-ħatra ta' deputat Speaker u tal-Viċi President tal-Kumitati. Il-Prim Ministru ippropona lid-Deputat Nazzjonalista Manuel Borda bħala Deputat Speaker u lid-Deputat Nazzjonalista Ray Bondin bħala Viċi President tal-Kumitati. Il-Kap tal-Oppożizzjoni qal li f'dawn iż-żewġ nomini il-Partit Nazzjonalista naqas milli jfittex konsensus dwar il-ħatrijiet u għalhekk l-Oppożizzjoni kienet qiegħda topponihom. L-Speaker Farrugia ressaq iż-żewġ mozzjonijiet għall-votazzjoni u għal darba oħra dawn għaddew bl-Oppożizzjoni tivvota kontra. Fuq l-aġenda kien imiss imbagħad il-ġurament tal-Speaker il-ġdid. F'dan l-istadju inqalet kwistjoni imħabba li d-dokument tal-ġurament ma kienx korrett u kien jirreferi għal ġurament tal-President u mhux tal-Speaker. Saru diversi interventi miż-żewġ naħat tal-Kamra u l-Speaker ħal ġurament billi ħalef li jkun fidil u lejali lejn il-poplu u r-Repubblika ta' Malta u lejn il-Kostituzzjoni tagħha. Hawnhekk kien imiss il-ġurament tal-Prim Ministru tal-Kap tal-Oppożizzjoni, il-Viċi Prim Ministru, il-Ministri, is-Segretarji Parlamentari u id-Deputati kollha tal-Kamra f'ordni alfabetika. Imbagħad il-Prim Ministru qiegħed fuq il-mejda tal-Kamra ir-riżultati tal-elezzjoni u tal-elezzjonijiet każwali u l-proklama numru 5. Hawnhekk reġgħet qajmet il-kwistjoni dwar l-iffirmjal tas-seduta. Il-Prim Ministru qal li l-istampa għandha d-dritt u d-dmir li tkun preżenti fil-kamra u tagħmel ix-xogħol tagħha u dan jinkludi il-mezzi viżivi tax-xandir. Madankollu dawn ma jistgħux jidħlu fil-parti tal-Kamra fejn jiltaqgħu id-deputati mingħajr il-permess tal-Kamra. Il-Kap tal-Oppożizzjoni reġa' staqsa għaliex ma saritx trasmissjoni diretta u qal li dejjem kien hemm il-ħtieġa ta' awtorizzazzjoni biex jittieħdu ritratti jew filmati. U qal li l-gvern kien qiegħed iċaħħad lill-poplu milli isegwi. Kellim ieħor kien id-deputat Laburista Dom Mintoff li qal li huwa assurd li jkun hemm linja immaġinarja fil-Kamra għax dinija tal-Parlament kollu. Il-Viċi Prim Ministru De Marco qal li l-Kamra kellha spazji differenti u f'dik il-parti tal-Kamra fejn jiltaqgħu id-deputati ħadd ma seta' jidħol mingħajr awtorizzazzjoni espressa. Kwistjoni oħra li tqanqlet kienet dik dwar jekk ikunx hemm seduta waqt id-diskors tal-policy li kellu jinqara mill-Aġent President ta' Repubblika. Reġa' kien hemm diversi interventi fosthom dik tal-Avukat De Marco li qal li saret tradizzjoni li meta l-President jidħol fil-Kamra is-seduta tkun sospiża u titkompla wara li joħroġ. Hawnhekk tqanqlet ukoll il-kwistjoni jekk għandux jiġi ffilmjat id-diskors tal-Aġent President. Bosta kienu l-interventi fosthom tal-Ministru Luis Galia u tad-Deputati Laburisti Lino Spiteri, Joe Grima u Joe Brincat.